Żewġ taħwa ta' 22 sena u 16 sena ingħataw il-ħelsien mill-arrest sakemm jingħataw is-sentenza wara li ammettew li sarqu minn u anke kkawżaw ħsara fuq ħanut tal-laħam fi triq it-Teatru l-Antik fil-Belt Valletta. Il-każ seħħ għall-ħabta tas-6 ta' filgħodu tal-ġimgħa wara li sit il-ħanut mar flassa biex jirrapporta li kien għadu kif ġie misruq u li sab ix-xater maqluħ minn postu. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Jeffrey Scicluna spjegat li allegatament instaraq ukoll ammont ta' flus kontanti mill-kaxxa tal-flus. Wara li ammettaw l-akkużi, il-qorti intalbet ħejji rapport qabel tingħata sentenza. Il-ħelsien mill-arrest ingħata bbażi ta' diversi kundizzjonijiet fosthom li jiffirmaw kuljum fl-Assa tal-Belt. Aċit Muhammad Abdulani ta' 24 sena mis-Somalja inżamm arrestat wara li fil-qorti ammetta li jeddet u offenda żewġ kuntistabbli tal-Pulizija waqt li kienu xogħol. Il-każ seħħ fl-għodwa ta' 19 ta' Ġunju f'San Ġiljan waqt li l-akkużat kellu fuq xorb alkoħoliku mhux kontenut xieraq fil-pubbliku. Allegatament huwa kien xurban. Ir-raġel ġie akkużat ukoll li huwa reċidiv. Fil-fatt intqal fil-qorti li hu kien diġà serva sentenza ħabs fuq każ ieħor u kien ilu biss xahar li inħeles. Il-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella ordnat sabiex ir-raġel jibqa' jinżamm taħt arrest biex il-qorti tikkunsidra wkoll każijiet preċedenti tal-akkużat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.